Testijiet xjentifiċi kkonfermaw minnu missier it-tarbija Cristiano li nstab abbandunat f'Buġibba f'Settembru li għadda. Dan żvelatu l-gazzetta Kullħadd li fissret kif dawn l-istess testijiet xjentifiċi ikkonfermaw il-verżjoni li tat l-omm dwar l-identità ta' missier binha. Imkejjen qrib l-investigazzjoni ikkonfermaw mal-gazzetta li t-tifel sapruħu fl-għoża tas-sorijiet tal-Ursolini u li l-omm bdiet tirkupra mit-trawma li għaddiet minnha u fetħet qalbha dwar dak li għaddiet minnu. Cristiano ħassat li l-pajjiżna meta lejlet jum il-Vitorja nstab fuq għadba ta' blokka appartamenti f'Buġibba. Minnu fih skattaw l-investigazzjonijiet mill-maġistrat ġew mifsud li taħ l-isem ta' Cristiano bħala turija ta' fiduċja li ċkejken se jkollu ħajja ta' suċċess eżatt bħall-istilla tal-futbol Cristiano Ronaldo. Fil-jiem qabel ma t-tifel ittieħed l-istorijiet tal-Ursolini, l-asta tal-Pulizija tal-Awra kienet invażata b'donazzjonijiet ta' ħwejjeġ u ġugarelli li t-tarbija tista' tgawdi. Dan kollu bħala simbolu tax-xewqat li s-soċjetà għandha lejn iċkejken li għalkemm ħajtu bdiet fuq sieq ħażina, il-pajjiż jista' joffrilu ġejjieni sabiħ xorta waħda.